Fil-blog tiegħu id-deputat Franco De Bono qal li dikjarazzjonijiet ta' Lorenz Gonzi dwar ir-riżenja ta' John Dalli jagħtu l-impressjoni li l-Prim Ministru huwa xi bniedem skruplus dwar il-kontabilità u r-riżenji. De Bono jikteb li kieku l-Prim Ministru japplika l-istess kejl mal-kabinet tiegħu nofs il-Ministri ilhom snin li rreżenjaw. Ifakkar li John Dalli ġie mġiegħel jirreżenja fuq il-bażi ta' evidenza ċirkostanzjali u jżid illi kieku dan il-kejl ġie applikat mal-Ministru Ostingat wara li ħareġ ir-rapport bil-konklużjonijiet kritiċi wiebsa tal-Awditur Ġenerali fuq loti tal-kuntratt tal-Power Station tal-BWST kieku Ostingat ilu li sparixxa mill-kabinett. Min-naħa tiegħu fuq Facebook id-deputat indipendenti Jeffrey Policino Orlando kiteb li mingħajr ma jidħol fil-merti tar-riżenja ta' John Dalli jrid ifakkar illi kien il-Prim Ministru Lorenz Gonzi illi nomina lil Dalli bħala Kummissarju Ewropew u li min-naħa l-oħra kien il-Partit Nazzjonalista li approva il-kandidatura f'ismu tal-intraprenditur Silvio Zammit għall-elezzjoni tal-Kunsill Lokali ta' Taslima f'Marzu li għadda. Għalhekk jgħid Policino Orlando ma jistax jifhem kif nies qrib il-Partit Nazzjonalista bħal Bondi qed jifirħu bir-riżenja ta' Dalli għaliex fl-aħħar mill-aħħar dan huwa mument imbarazzanti għall pajjiż kollu iżda l-iktar għall-Gvern.